Fl-edukazzjoni jissaħħu l-istrutturi ta' Child Development Assessment Unit. Jiżdied it-tax credit għal min jagħmel dottorat għal 25,000 euro, filwaqt li tingħata aktar possibilità għal scholarships lil min qed jagħmel kors b'distance learning. Studenti żgħażagħ jingħataw possibilità jiżviluppaw aktar il-ħiliet artistiċi u sportivi tagħhom. Se nniedu kulleġġi postsekondarji tal-performing arts u oħrajn sportivi fejn studenti jkunu jistgħu jiżviluppaw aktar il-ħiliet artistiċi u sportivi tagħhom waqt jistudjaw għal-medsek. Fl-ekonomija tingħata spinta lil qasam marittimu. Titkompla l-politika ta' kunsens fis-servizzi finanzjarji u fir-remote gaming u titnieda skema għan negozji żgħar li għandhom proprjetà mikrija mingħand il-Gvern u jingħataw titlu legali aktar b'saħħtu. Gvern ġdid jipprovdi kopertura totali ta' Wi-Fi madwar il-pajjiż u tiżdied il-kapaċità u r-riżorsi ta' organizzazzjonijiet pubbliċi għall-innovazzjoni u r-riċerka. L-Air Malta tkun parti mill-istrateġija turistika ta' pajjiżna, fl-istess waqt li jiġu ffurmati action teams għal manutenzjoni u l-upgrade kontinwu ta' żoni turistiċi. Il-bdiewa u r-raħħala jingħataw titlu aktar b'saħħtu fuq l-art li jaħdmu biex jiġi faċilitat it-trasferiment fil-familja. Is-sajjieda jingħataw kreditu fuq il-bolla meta l-istaġun ikun magħluq u jkun hemm level playing field għal kooperattivi. Fil-qasam tas-saħħa, aktar opportunitajiet biex dawk li jaħdmu fil-qasam javvanzaw, fl-istess waqt li jiġi indirizzat ix-xogħol prekarju f'dan il-qasam. L-IVF jingħata b'xejn u l-Istat jgħin aktar lil familji ta' tfal li jsifru għall-kura. L-Istat se jibda jħallas l-ispejjeż għaż-żewġ ġenituri u mhux ġenitur wieħed meta tifla jew tifel taħt l-età ikollhom isifru barra għall-kura. Jitwessaw il-poteri tal-Kummissjoni tal-Impjiegi. Tiġi provduta faċilità għal tfajliet u subien taħt l-età li qegħdin jiskontaw pieni. Fl-istess waqt li jitwaqqaf ċentru għall-adozzjoni u fostering bħala assistenza għal koppji interessati, ġenituri li adottaw jingħataw l-istess drittijiet bħal ġenituri oħra. Għal ġenituri, possibilità li s-sick leave jintuża b'mod regolat f'każ li l-ulied ikunu ma jifilħux u f'każijiet partikolari ta' kura tal-ġenituri jew persuni b'diżabilità. Tiddaħħal liġi komprensiva li tirregola d-djar tal-anzjani. Għal pensjonijiet, persuni b'każijiet ġenwini li ma ħallsux biżżejjed bolla jitħallew jirregolarizzaw ruhom. Tiġi indirizzata sitwazzjoni tal-pensjonanti tas-servizzi u korreġuta l-problema tal-ħaddiema tal-Gvern li daħlu qabel l-1979. B'mod gradwali il-pensjoni minima nazzjonali tiġi ekwivalenti għal 60% ta' dħul nazzjonali medju u jinbeda dan il-proċess għal pensjonijiet tas-servizzi. Gvern ġdid jindirizza wkoll il-pensjonijiet ta' persuni b'diżabilità. Se nżidu il-pensjoni tad-diżabilità u se nibqgħu nagħtu pensjoni sħiħa lil persuni b'diżabilità li jirnexxielhom jisibu x-xogħol. Gvern ġdid joffri skemi biex aktar nies isiru sidin ta' darhom. Jitħejja u jiġi implementat pjan nazzjonali favur is-sostenibilità u l-immaniġġjar aħjar tal-ilma. Jinħolqu postijiet ġodda għal campings u l-picnics. Jinħatar kummissarju għal protezzjoni tal-annimali li jinvestiga abbużi, jinforza l-liġi u jmexxi kampanji edukattivi. Fl-istess waqt li jinħolqu fondi nazzjonali għal għaqdiet volontari li jieħdu ħsieb l-annimali. Biex jiġi stimulat in-negozju fil-Belt Valletta, id-dħul isir b'xejn wara satejn ta' wara nofsinhar. Jitnieda pjan nazzjonali għall-immaniġġjar tat-traffiku. Gvern ġdid jintroduċi charter għad-drittijiet tal-investituri żgħar u jtejjeb l-inċentivi fiskali għan negozji li jagħtu donazzjonijiet. Jiġi stabbilit kunsill konsultattiv għal komunitajiet barranin f'pajjiżna. Fl-Università titwaqqaf Skola tal-Arti. Tiġi aġġornata il-liġi taċ-ċensura. Jiġi identifikat sit tal-żvilupp ta' korsa tal-motorsport u range internazzjonali tal-isparar. Jingħataw l-aqwa kundizzjonijiet lil korp tal-Pulizija. Il-ħlas tal-extra duty jiġi ntaxxat separatament bi 15% u jintlaħaq ftehim għal kumpens għall-overtime mhux imħallas. Jibdew diskussjonijiet biex tiġi introdotta il-pensjoni tas-servizz għal protezzjoni ċivili.
F'każ li pulizija, soldati u eventwalment membri tal-protezzjoni ċivili ikorru b'mod gravi jew imutu waqt il-qadi ta' dmirijietom qabel il-25 sena, il-familji xorta jieħdu l-pensjoni sħiħa. Jingħata id-dritt tal-vot lil żgħażagħ ta' 16-il sena għall-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Tinfetaħ konsultazzjoni biex jiġu stabiliti il-prijoritajiet tal-Presidenza Maltija tal-Unjoni Ewropea fl-2017.